Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura faċilità ġdida ta' distribuzzjoni mill-kumpanija Lidl f'Bur Marrat. Dan sar b'investiment ta' 3 miljun euro li permess tiegħu dan iċ-ċentru loġistiku se jkun qed jissupplixxi l-istabbilimenti kollha tal-Lidl mifruxa madwar Malta. Il-faċilità ġdida tifforma parti minn Vassallo Business Park, kumpless li ġie żviluppat dan l-aħħar. Brabta ma' dan, il-Prim Ministru sostna li l-investiment tal-Lidl f'Malta u s-suċċess lokali tal-kumpanija huma kemm xhieda tal-kisbiet tal-kumpanija u b'mod parallel konferma tal-fiduċja f'Malta u fl-ekonomija tagħha. Dr. Abela spjega wkoll li dan iċ-ċentru loġistiku ġdid juri kemm l-investituri qed ifittxu li jkomplu jżidu fil-kwalità bilan li l-investiment fil-proġett mhux biss joffri servizz imtejjeb lill-klijenti iżda wkoll itejjeb l-ambjent tax-xogħol għal benefiċċju tal-impjegati tal-Lidl. Il-Prim Ministru nota wkoll l-aħħar figuri uffiċjali maħruġa mill-Eurostat li juru li żieda fil-beħ fil-ħwienet lokali matul ix-xahar ta' Settembru f'pajjiżna kienet it-tielet l-ogħla fl-Ewropa kollha. U għannota kif il-beħ fil-ħwienet f'pajjiżna f'Settembru żdied b'7.4% meta mqabbel ma l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Min-naħa l-oħra, il-beħ madwar l-Unjoni Ewropea naqqas b'0.3% meta mqabbel ma l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għal statistika oħra li tikkonferma li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena ġie reġistrat rekord totali ta' 7.7 biljun euro f'konsum privat, filwaqt li qabel il-pandemija iċ-ċifri reġistrati kienu ta' 6.5 biljun euro. Il-Prim Ministru Robert Abela osserva li skont il-Kummissjoni Ewropea it-tkabbir tal-konsum privat f'Malta din is-sena mistenni jkun id-doppju tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Lidl Malta, Massimiliano Silvestri, qal li l-preżenza tal-Prim Ministru għall-inawgurazzjoni tikkonferma l-fiduċja li għandu l-Gvern f'Lidl Malta, kumpanija li llum hija kontributur ewlieni tal-ekonomija u għandha rilevanza għal pajjiż kollu. Gianluca Celentano, direttur tal-Lidl Malta, spjega li ċ-ċentru l-ġdid tal-loġistika se jkun qed jaħdem fil-jiem li ġejjin u se jgħin biex ikompli jiġi żviluppat il-potenzjal tal-katina ta' stabbilimenti preżenti fil-waqt li jitjiebu is-servizz u l-esperjenza tal-klijent. U rimarka li din l-istruttura moderna u innovattiva se twassal lill-kumpanija wkoll biex tkompli ssaħħaħ l-iżvilupp fi stabbilimenti oħra li se tkun qed tiftaħ madwar Malta.